Qum filgħodu u tiskopri li sirt miljonarju. Irbaħt il-lotterija mingħajr lanqas biss ipparteċipajt fiha. Din ma tiġri qatt fil-ħajja reali, aktar u aktar jekk lanqas biss tkun ipparteċipajt fil-lotterija. L-email jew l-SMS jaf jgħid xi ħaġa bħal inti intażilt bil-polza minn miljun parteċipant minn madwar id-dinja kollha. Qis ruħek ix-xurtijat. Issa hawn in-nasba. Sabiex tiġbor il-premju tiegħek, inti tintalab tibgħat ammont ta' flus sabiex jibdew il-proċess u jibagħtulek il-premju. Il-flus tibgħathom int, imma miljonarju ma ssirx. Taħseb li ħadd ma jiblaħħa? Sejr żbaljat. Ħassar dawn it-tip ta' emails jew messaġġi minnu fih. Ftakar li jekk il-premju jew offerta tkun surreali, il-probabbilta' hi li hija scam.